I had a dream the other night. L-għodwa tajba lil kulħadd. Messaġġ qasir dal-għodu fismi u fisem il-mara tiegħi Kate u l-familja kollha. Ta' ringrazzjament l-ewwel nett lill-awtoritajiet tas-saħħa, lill-professjonisti, lit-tobba, lin-nurses daw kollha li qed jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u li qed jieħdu ħsieb saħħitna. Grazzi mill-qalb, napprezzaw dak kollox li qegħdin tagħmlu u nagħmlulkom kuraġġ. Grazzi wkoll lil daw kollha li qegħdin jagħtu l-appoġġ tagħhom lil ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Jiena naf sidien ta' proprjetà, sidien ta' hotels, sidien ta' appartamenti li qegħdin jipprovdu mingħajr ħlas l-appartamenti tagħhom jew il-kmamar tagħhom lil tobba lil nurses biex jgħinuhom f'tas-servizz importanti li qed jagħtu għall-pajjiżna. Irrid nirringrazzjaw ukoll u fl-istess ħin insellem lil min iħaddem f'pajjiżna kif ukoll lill-impjegati li lilhom it-tnejn għamlilhom kuraġġ. Kuraġġ għaliex jien konvinti li pajjiżna bħalma għamel fil-passat fl-modi f'diversi sitwazzjonijiet diffiċli, pajjiżna dejjem ħareġ brasu molli għal fuq b'sodisfazzjoni li s-sem tiegħu ta' b'mod sħiħ. Jien konvintu wkoll li f'daw ċirkostanzi bsin din il-kriżi tgħaddi, il-vaċċin qatt jinstab, il-mediċini qatt jagħmlu progress ukoll u qatt noħorġu minn din is-sitwazzjoni. U qatt inkunu b'saħħitna biżżejjed biex nirkupraw dak li tlifna matul dal-ġimgħat li għaddew jew dax-xhur li jkunu għaddew. U allura kuraġġ żommu dik it-tbissima dejjem fuq fomkom u segwu id-direttivi li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Dawn huma għall-ġid tagħna, għall-ġid tal-familji tagħna, għall-ġid ta' saħħitna. I wanna live with you, yeah. You've got something I need.